L-Akkademja għan-nisa imprendituri issa daħlet fit-tielet sena tagħha. Dan il-programm jipprovdi lin-nisa imprendituri madwar id-dinja bl-arfin, in-networks u l-aċċess meħtieġa sabiex jibdew u jkabru negozji ta' suċċess. Il-parteċipanti se jkollhom l-opportunità li jidħlu f'kompetizzjoni għal somma flus biex jinvestu fin-negozji tagħhom billi jresqu pjanijiet ta' negozju li żviluppaw permezz tat-taħriġ li jingħataw mill-programm. Waqt din it-tnedija d-deputat kap fl-Ambaxxata Amerikana Ken Toko qal li dan il-programm huwa ta' benefiċċju sabiex in-nisa li għandhom idea ta' negozju jagħmluha realtà. Dan fil-waqt li qal li dejjem ikun ta' pjaċir għall-ambaxxata li tissieħeb mal-Kamra tal-Kummerċ sabiex in-nisa jkollhom l-aqwa taħriġ possibbli. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Chris Vassallo Cesaro għadda messaġġ ta' kuraġġ lil dawk preżenti fil-waqt li sostna li dawn jirrappreżentaw il-futur tan-negozji f'Malta fil-waqt li jemmen fil-ħila tagħhom li żgur se tħalli impatt sinifikanti. Waqt it-tnedija tkellmet ukoll ir-rebbieħa tas-sena li għaddiet li qalet li din l-esperjenza kienet pożittiva ħafna għalija. Apparti minn hekk hija appellat lil partiċipanti ta' din is-sena sabiex ma jaqtaw qalbhom qatt. Il-programm tal-Akkademja għan-nisa imprendituri huwa implementat kważi f'100 pajjiż u għen il fuq minn 25,000 nisa imprendituri sabiex ikabru in-negozji tagħhom.